Skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-persuni fir-riskju tal-faqar f'Malta u Għawdex kienu jgħoddu 85,288 jew 20.1% tal-popolazzjoni. Fir-rapport tas-sena li għaddiet ir-rata kienet ta' 22.4% meta l-persuni fir-riskju tal-faqar kienu jgħoddu 94,250. Fl-2014 il-persuni f'riskju ta' faqar kienu jammontaw għal 99,000 ruħ. Dan ifisser li matul is-sena li għaddiet, il-persuni f'riskju ta' faqar naqsu b'9,000 ruħ, 5,000 aktar minn kemm naqsu bejn l-2014 u l-2015. L-Stħarriġ li jinħadem fuq id-dħul tal-2015 juri li tnaqqis fil-popolazzjoni fir-riskju tal-faqar kien fatt ta' kategoriji fosthom familji bit-tfal u anke mingħajrhom. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li naqsu b'35,000 il-persuni klassifikati bħala li għandhom deprivazzjoni materjali severa illi niżlu għal 4.4%, 3.7% inqas mit-8.1% fir-rapport tas-sena l-oħra. Persuni konsidrati li għandhom deprivazzjoni materjali severa huma dawk li ma jaffordjawx 4 minn 9 nefqiet fosthom li darbiva u darbale jiklu laħam jew ħut jew ma jkunux jistgħu jmorru għal btala jew ikollhom spiża għax-xiri ta' karozza, televiżjoni u l-magna tal-ħasil. Fil-fatt dan it-tnaqqis kien riżultat tal-fatt li matul is-sena li għaddiet kienu aktar il-familji li setgħu jmorru għal btala darba f'sena, aktar familji setgħu jisaħnu djarhom fix-xitwa u li darbiva u darbale setgħu jaffordjaw jixtru laħam, tiġijiet jew ħut. L-Uffiċċju tal-Istatistika spjega li d-dħul medju tal-familja żdied minn 31,429 euro għal 31,655 euro, fil-waqt li d-dħul medju disponibbli żdied minn 25,960 euro għal 26,247 euro. Konsegwenza ta' dan iż-żieda fit-dħul għoli tal-8,143 euro, is-somma li min jaqla inqas minnha jkun ikkunsidrat fir-riskju tal-faqar. Iċ-ċifri juru wkoll li dawk li qed jgħixu bidħul inqas minn dak stabbilit sabiex wieħed ikun fil-faxxa tar-riskju tal-faqar żdied biss b'0.2% mis-sena ta' qabel, fattur li huwa deskritt bħala normali minħabba li t-total ta' dħul disponibbli qed jogħla kull sena. Konferma ta' dan joħroġ mill-fatt li dawk li qegħdin f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali issa niżlu għal 20.1% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Juru wkoll li fl-aħħar 3 snin ta' dan il-gvern il-persuni fil-faqar naqsu b'14,000 ruħ. Iċ-ċifri juru wkoll li l-faqar fost iż-żgħażagħ ta' 18-il sena niżel b'4.2% waqt li kien irreġistrat tnaqqis ta' 3.2% għal persuni bejn 18-il sena u l-64 sena. Dan kollu huwa riżultat ta' miżuri li ħall-gvern fosthom ir-roħs tad-dawl u l-ilma, żieda fl-impjiegi, iċ-child care b'xejn, it-tapering u l-in-work benefit.